Minkejja li tobba Maltin qed jinsistu li mhix sitwazzjoni ta' allarm, fl-aħħar sigħat rajna supermarkets ewlenin bi kjus twal ta' nies u Xkafef vojta. U l-Union tal-ħaddiema tal-portijiet l-MDU għadha qed titlob miżuri aktar b'saħħithom biex tiġi żgurata s-sigurtà tal-ħaddiema tagħha. F'nofs dan it-ħassib kollu l-awtoritajiet Maltin ikkonfermaw li sa issa m'hawn ebda każ ta' coronavirus f'pajjiżna. Dan minkejja rapporti konfliġenti li kienu qed jaslunna matul il-ġurnata. Martin Balzan, President tal-Assoċjazzjoni tat-Tobba, esprima tħassib tiegħu għal fatt li għadha qed topera it-titira ta' kuljum bejn Bergamo u Malta, dan l-ajruport u l-eqreb wieħed tal-epiċentru tal-epidemija fl-Italja. Net News insab informat li la fil-cruise liner terminal u lanqas fit-terminal tal-katamaran mu qed isir l-ebda tip ta' screening fuq il-passiġġieri li deħlin f'pajjiżna. Net News jista' jikkonferma li l-screening fil-cruise terminal tal-Belt għad irid jibda jsir u li l-apparat sissa għadu ma twaħħalx. Intant l-MDU, il-Union li tirrappreżenta lil ħaddiema tal-port fi stqarrija insistiet li għandhom jittieħdu miżuri effettivi biex ikun aċċertat li l-vapuri li jidħlu fil-portijiet tagħna ikunu ħilsa mill-coronavirus. L-MDU qalet li minkejja taħdidiet mal-gvern l-istess Union ħasset li kellha toħroġ direttivi lil membri tagħha biex ħadd ma jitla' fuq bastimenti li se jidħlu fil-portijiet Maltin, sakemm ikunu sodisfatti li qed jittieħdu miżuri serji, inkluż li jkun tabib li jipprovdi l-garanziji neċessarji lil ħaddiema. Minkejja li diversi tobba u kelliema mill-awtoritajiet tas-saħħa qalu li l-ar ħaġa li nistgħu nagħmlu u li nippanikjaw u appellaw sabiex kulħadd jieħu l-prekawzjonijiet importanti mingħajr il-bżonn ta' paniku, ħafna kienu dawk li fl-aħħar jiem pruvaw jixtru maskri protettivi, hand sanitizers u mediċini. U ħafna wkoll kienu dawk li jagħmlu xirjiet kbar biex jistokjaw ikel li jżomm fit-tul. Buħud mis-supermarket saħansitra ikollhom jalqu l-bibien tagħhom hekk kif spiċċaw żvujtaw mill-provvisti. Fi żviluppi oħra jidher li qed jissokta tħassib reali fost persuni li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. Staff fil-polikliniċi qed jilmentaw li għadhom mingħajr maskri protettivi. Meta staqsew għal dawn il-maskri tweġiba kienet li bħalissa maskri tajbin għat-tobba bissem. Sorsi oħra qalulna li l-isptar m'għandux il-qafas meħtieġ biex jilqa' lil persuni b'dan il-virus. Intant il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri qal li din il-materja hi ta' interess nazzjonali u l-Partit Nazzjonalista qed joffri l-għajnuna u l-appoġġ kollu meħtieġ lill-awtoritajiet tas-saħħa f'pajjiżna, lill-awtoritajiet portwali u lill-Gvern biex nilqgħu għal dan il-virus. Il-Partit Nazzjonalista jħeġġeġ lil poplu Malti sabiex quddiem din is-sitwazzjoni jevita allarm żejjed u jsegwi d-direttivi li jinħarġu mill-awtoritajiet konċernati.